twajba rispettabbli u tferraħ lil kull min ikun madwarha. Hekk ġiet deskritta Casey Xiberras, it-tfajla ta' 17-il sena li tilfet ħajjitha fl-inċident li seħħ fis-sjad bikrin tal-ħadd filgħodu fit-triq Tumasket Kuti f'Ħattart. Il-karozza li fiha kienet passiġġra l-vittma, Chevrolet Taveo, kienet misjuqa minn ġuvni 20 sena minn San Pawl il-Baħar. Fis-tqarrija ġie spjegat kif il-karozza tilfet il-kontroll u ġarbet ħsarat estensivi wara li ħabtet far blu u ħajt. Fl-istess vettura kien hemm rikba wkoll tfajla ta' 17-il sena minn Ħattart. Immedjatament kienu msejħa l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku sabiex jassistu lil persuni involuti. Il-vittma ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post filwaqt li ż-żewġ persuni l-oħra ittieħdu l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza fejn ġew iċċertifikati li qed isofru minn ġrieħi gravi. Brabta ma' din l-aħbar traġika, il-ħadd filgħodu kienu bosta li jespremew ix-xokk u għaddew il-kondoljanzi tagħhom għal mewt taż-żagħżugħa fosthom familjari u ħbieb fuq il-midja soċjali. Bosta qdiet li kienet attiva fihom Casey fosthom il-Kumitat Festa San Pawl il-Baħar, il-Kunsill tal-Istudenti tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi u l-Aqda Pals ukoll taw il-kondoljanzi tagħhom. Intant bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Dr. Caroline Farrugia Frendo li ħatret diversi esperti sabiex jassistu fl-inkjesta li ġiet appuntata. L-investigazzjonijiet mill-Pulizija għadhom għaddejjin.